Sera ta' tajba nilqakom għal prime time it-tieni prime time ta' din il-ġimgħa llum 17 ta' Novembru b'mod internazzjonali. Illum hija magħrufa The Hiking Day, ġurnata fejn qegħdin niġu mħeġġa kull wieħed waħda minna biex norganizzaw naqra mixja fil-kampanja li tagħmilna tajjeb fiżikament u psikoloġikament li noqogħdu nosservaw naqra n-natura ta' madwarna, nieħdu mixja fl-arja friska u x'vera li żgur tagħmilna tajjeb, però fuq kollox nirrilassaw billi noqogħdu nosservaw l-ambjent kalm tal-kampanja ta' madwarna u ma Għajċ niċċelebra dan il-jum billi nistieden il-ċaħat taħjar mill-istident il-lum. Fil-fatt il-lum għandimi għaj l-formidabli, mimlija talent, assertiva, intelligenti, il-prezentatriċi Clare Agius. Hello. Xnaqa prezentazzjoni tajtek, rajtni? Tafna, proti. Kifint, ma jistax n-qom imbus, għak n-qosni. Ma jimbutax, jistan nibatilek, ek, lura u bizzeja distanza bejnitna biex nkunu sej. Kifinti, Clare? Minuta, permettili. Neli, ejja ħdejja. Ejja, ħallik minu għin. Ejja. Naħseb ħdejja, tiġi ma nafx, tax ma tanċ tibdil. Vera, ma tanċ tibbondja ma ħattijħor, u mi għalbi. Le, zomna għalura. Jena tajba grazzi, inti orraj. Jena tajba ħafna, u s-salli għaw inti ħafna ħjar. Kler, ħanħodlok ma lajri d-detalji jena, għaxer rrit nibdan kelmek naqra fuq il-program il-ġdijt, għax jena naħseb li gbar fan tiegħu. Vera. Ejwa, semmu kun jom. Clare Agius, Sparling, skont lajk dikard. Clare Agius, Sparling, data ta' twelit. 18. 09 75 75 fejn inti mwilda, Clare? Il-Pietà. Pietà. Residenti? L-Imġar. L-Imġar. Professjoni? Min kollox, xu, imma naħseb uffiċjalment, prezentatriċi produttriċi. Eżatt, prezentatriċi u produttriċi. Il-maġġoranza ta' xogħli huwa dak. Clare, għal dan l-istaġun qegħdin narawk bil-produzzjoni ġdida tiegħek The Local Traveler li jiena żgur li kbar fan tiegħu il-programm qed qabadna ħafna. Wan qed iġġalni niskopri ċertu rkejjen li xaru każa laqas biss kont naf bihom jiena. Le mhux xaru każa ta' anzi dak is-sabieħ. Is-sabieħ hu li aħna minnalina li Malta żgħira u speċi qisna tissodisfana minn kollox u fil-verità. Alla ħares kellna nduru kull toqba għax kieku nieħdu sena sħiħa żgur imġruha. Kuljum tista' tmur x'imkien differenti. U apparti minn hekk tqabadna ħafna nostalġija u kollox qed tmur x'ċertu postijiet, eżempju jew li kont mort fihom l-aħħar li kont tfal ma' nanna eżempju. Vera. U vera tqabadna nostalġija. Ma diħla sejjan anteprima la qeda. Issa, il-ġimgħa diħla għada, insomma. Għada, għada, eżatt, eżatt, għada. Dik raġun, mela għada għawdex il-program. Iva, għawdex ħammur pjuttost regolari, diġa mor darbtejn. Der diġa darba, u għada ħajder ieħor tal-imort. U għad baqa li x'nagħmel ħafna iżjed, issa pereżempju għada dor d-dawra maċ-ċittadella hemm il-visitors center. Għas biskont mort, daħluni, ġo teatru, nisma di l-istoria. Eksebit vera tajjeb. Ħafna, ġiviri hemm. Mbagħad laqt bidwejra dik tal-inlenzi jinto ġobni wis tiġix tgħidli, anke meta jkolli pereżempju xi ħbieb tiegħi minn barra minn Malta, dejjem irid noħodhom id-dwejra. Sew qabel meta kien hemm it-tieqa u anke ta' ma niddejjax. U nkun irid intellaħhom fuq l-luzzun nagħmlu dik tal-naddu hekk mill-inlenzi. Unbat noħorġu f'dak il-baħar miftuħ. Qed nitkellmu fuq għawdex, intu waħda minn dawk hekk li fit-tfulija kont li kull sena. Iktar minn darba. Iktar minn darba. Hekk x'memorja għandek, hekk jekk tal għajnejk u taħseb fit-tfulija għawdex taħseb. Fil-fatt l-ewwel memorja li għandi li fil-fatt deret fl-ewwel programm li mort għawdex u ġbitta meta mort għawdex da' s-sajf, jiġifieri mhux meta mort tal-programm, hija l-mixja li konna nagħmlu sal-fanal tal-Ġordan. Aħna meta kont immur ma' missieri u ma' ommi mal-familja, konna noqogħdu dejjem lejn in-naħa tal-fanal ta' Ġordan, dejjem hemm l-asri u ma nafx għalfejn, imma ġifiri ma nafx għalfejn sabiħa ta' kienet, missieri dejjem kien jagħmlilna. Kif tinżel ix-xemx u jidlam, bit-torċis, tlaqna mhix jadlam ċappa nitila wittela kollha astara u żgur. Astara xejn konna nitilawha kollha, naslu sal-fanal tal-Ġordan, nitfu t-torċis u noqogħdu naraw l-istilel. Kemm qegħdin aħwa Clare? Erba'. Erba'. Però li qed insemmilek jien, aħna dak it-tip li konna pereżempju mmorru mal-kuġini jew ma' xi nies li ħbib ta' ommi u missiera li ġew mill-Ingilterra, jew għandhom għandna relatives Amerikani u jaqgħdu l-Amerika u l-Kanada. U kuġini jekk tal-istess età tilagħbu fl-imkien. Le, tajjeb differenti, pereżempju, il-kuġin il-gbernet għandu xi over 50 sew, jiġifieri qed nitkellmu 10 snin ikbar minni. Mbagħad, pereżempju, il-kuġin iż-żgħir daw tan-naħa tad-dadi għax familja kbira tan-naħa ta' missieri, il-kuġin iż-żgħir xi 22, ġifieri ara x'dista. Ġifieri mhix kollha żgħira.
Le, mux Polin iż-żgħira, miżar minna fil-kuġini tagħna ħata missieri. U bejnek u bej Polin kemm? 8 snin. U intom ma nimmaġinax li kontu minn dak it-tipli tal-abbo film kien. Le, le. Ara, meta twildet oħti inkelli ħana laqgħet. Issa jiena ma tantx kont it-tip inħobb nilha bil-pupru ta' mami biex inkunu għadna kollox. Allura lija di oħti ġifieri mhux li kelli xi gostu pjaċir, noqgħod invenen. Mhux hekk? Biex taxxaqa to make matters worse. Ovvjament kif jgħidu bl-Ingliż, apparti oħti sena u nofs qabilha kien twilet hija. Allura aħna minn ta' età ta' 5-6 jiena u hija l-kbir. Konna diġà rridu mmiddu jdejna x'ommi bżewġ babies. Naħslu l-platti flaxija, rridu nagħtu daqqa tit id-dar jiġifieri. Fimt? Qed insemmu d-dar, min kien l-iktar ta' disċiplina, krell il-mami u d-dedi? It-tnejn, però ommi tajjat u jekk ma jkunx hemm missieri forsi niżgiċċaw li ma tinix kastik. Imma missieri jgħid kelma waħda u daqshekk kastik. Iżomma. Ija, lura il-qata tagħna kienet tgħidilna. Kienet tgħidilna issa la jiġi missieri jekk ngħidlu. Ngħidlu le tgħidlux. Għax ġej jitrabel. Illum id-dar minnu l-iktar ta' disċiplina anti jew Paul? It-tnejn ta' però jien naħseb ħadd naqra minn ommi u minn missieri għax ngħajja u nagħti l-kastik. Best of both worlds mela msikem. Eħe, imma le jien inħobb id-dixxiplina nħobb inżomm minn ommi ġifieri huma jafu li jien minn banda pereżempju vera easy going. Ġifieri ma nġibx id-dinja fit-tarf. Irridu noħorġu, rridu morru l-baħar tlaqna, hekk, ġifieri vera naġevolhom u I mean, I'm an easy parent minn dak l-aspet. Kemm għandhom żmien, Clare? 4 u 8. Jifmu x-xogħol li tagħmel. Eh, jifmu u mhux talli jifmu talli jridu jipparteċipaw ukoll għax jafu li xogħol daqqa mid-dar, daqqa minn quddiem il-bib tad-dar, daqqa minn ġol għalqa, daqqa minn fejn il-baħar, għandha bżonn nieħdu xi ritratti, għandha bżonn nieħdu xi filmati. Ġifieri jridu jgħinuni u jridu jikkumplimentaw u ħadd m'għandux igor għax ngħidilhom jekk imbattitu xi ħaġa jew wasalna biex insifru. Min hemm iridu jiġu l-fuq. U taħseb li ġaħat ħajjimxi fuq il-passi tiegħek? Iktar sportivi, żewġ subien jidru iktar ħadu lej missierhom fuqek, però l-kbir ħobb anke fil-concerts tal-iskola u hekk. Eħe, jieħu pjaċir jkollu xi parti jew jitla' fuq stage u jħobb jistaqsi u jitkellem. Ġifieri almenu għandu dak l-element ta' konfidenza. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' kollagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarqudċa fil-ġogħi biex inkun nista' niċċaqla aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, anke speżjalisti prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek. Clare, iktar kmin ix-xahar li għadda sfortunatament liftu l-kelba u mietet. Iva, vera kienet aħna konna sibnija, jiġifieri ma kienitx tagħna, ma mbagħad meta sibnija sirna nafu ta' min hu qalilna biex inżommuha, ġifieri sirna nafu li kellha 7 snin meta ġiet għandna. U kemm damet? U għexet 7 snin oħra għandna. Imma pratikament il-kbir, pereżempju li għandu wejt, kellu 1 year u naqra meta ġiet, ġifieri kibret miegħu. Kif ħadu għas-sumien? Mhux faċli. Però li għandhom tajjeb li għonnet is-sena l-oħra mitli l-qattus ukoll li wkoll terġa' dak kien hemm minn twieldu ġew id-dar. Għax dak kien hemm qabel, kien il-għandi 20 sena. Jiġifieri huma trabbew mal-annimali, però aħna niddiskutu in-nimal kbir diġà għandni li bdejta xi sentejn, niddiskutu għall-mewt. In our own way, u nitkellmu per eżempju anke żgħir dal-aħħar għalli flima flaxija. Għalli flima stillaqjat Piero il-qattus. Speċi iżni. Imma x'baqa' jaħseb fuq. Eh, għaxu għax aħna konna dninu maybe went to the stars u hekk, fimt? Allura speċi hu għalih mhux telqu ja xi ħaġa ta' swit il-qalb kbir. Marru postiħor. Huma marru postiħor u huma qegħdin fil-memorja tagħna u kemm aħna lucky li kienu parti fil-familja u ma nħossx li, per eżempju, għandi nżommhom lura milli nerġa' nadotta. Dik li kont se nsaqsik, iġib kelb ieħor jew tanti ta' swit il-qalb? Issa dik normalment jiena huma jsibu lili. Jiena l-annimali tiegħi kollha huma jsibu lili. Mhux inti tfittxhom? Le, anke qtati se kienu ġew sabu lili. U mbagħad nispiċċa nagħtihom home. Tad-dottor. Ġifieri dik ta' ġovni. Ġifieri issa naraw biżmien u whatever is meant to be jiġi għandi. Clare, minn din l-esperjenza kollha ta' din il-produzzjoni ġdida tiegħek, The Local Traveler, naf li forsi diffiċli ma jirnexxielek issib l-iktar moment għal qalbek jew l-iktar esperjenza sabiħa.
Sissa li għalkem għamilt ħafna ma jonqosni ħafna iżjed x'nagħmel għalkem jiġifieri li kien hemm momenti li kont esperjenzajthom ftit is-sena l-oħra meta kont nagħmel airborne u ġieli kien ikolli nkmini fil-għodu biex pereżempju nara ż-żerni u naqbad xi xogħod partikolari qabel ma x-xemx tkun telgħat. Allura pereżempju wieħed milli jibqa' memorabbli żgur kienet meta rajt ix-xemx tiela ġol imnajdra. L-ewwel programm. L-ekwinozju, eħe, kont rajta qabel, però qatt ma mort n-esperjenza jiena. Meta tara l-filmati, skuża nwaqqaftek, meta tara l-filmati, hija l-istess emozzjoni li tħoss meta tkun hemm. Hija, u kważi iżjed għax wara li nkun rajtu imqassam biċċiet u rajna l-editing u hekk imbagħad noqgħod narah kollu f'daqqa isni nkun diġa rajtu ta' kollu f'daqqa biex nieħu fil u imma sabiħ nieħu pjaċir vera issa jiena vera ma nħobx nara lil nnifsi. Imma dan partikolarment wis no xan qatt narah. Għax esperjenzi, u kont se semmi l-esperjenza. Kont se semmilek speċi esperjenza li qatt m'esperjenzajt qabel li niġi ffilmjata taħt il-baħar. Ma qed nagħmel diving fih il-programma x'għaw Malta hija ħaġa tal-iskantament kemm għandna dawn in-niex markets bħalma huwa diving, bħalma huwa rock climbing, trekking, illi ma tantx naħsbu li aħna popolari għalihom, però fil-verità għall-komunitajiet ta' barra aħna u jfittxuna ħafna lek, pereżempju l-viżibilità tagħna tal-baħar hija tajba mens. U għandna ħafna relitti ta' żmien il-gwerra ta' żmien gwerra, jiġifieri daw ir-relitti jiġu nies apposta lihom biex jagħmlu diving fuqhom. U dik mhijiex dive kwalunkwe, għax dik tiġi meqjusa bħala technical dive. Mhux kollha, skont jekk ikunux iktar il-fondi minn 38 isu meters l-isfel. Ġifieri sissa jilli għamilt ma għamiltx tech dives, għamiltom kollha li huma xorta jissejħu leġer. Imma għalkemm tajjeb għax meta inti tinżel fuq rek, xorta jrid ikollok ti tkun advanced biex tinżel fuq rek. U speċjalment biex titħol ġo fih, mhux ħataqbad u titħol ġo rek bħal mhux ħataqbad u titħol ġo caves waħdek u mingħajr training propja. Jiġifieri jiena lija dik u li niġi mfilmjata pereżempju għandi fotografu apposta taħt l-ilma li jieħu l-videos jiġifieri sa daw li niżżelta. Wow. U ġifieri mbagħad joqgħod pereżempju jagħmilhom f'ċert Turkejjen u jien irid nerġa' ngħaddi u jien qabel meta kont imur niddajja vera kont nirrileksja. U issa xorta rrid noqgħod moħni għad-directions. Imma sabiħa wkoll għax meta jkollok karriera twila televiżiva kif għandek inti mhux sejlek veterana ħalli ma niġix. Nolqgħod forsi titlu li forsi ma jiġix apprezzat daqs. Biss nfuq ajru. Esperjenza affarijiet ġodda le. Eżatt. Li huwa sabiħ imma li xorta nibqa' nesplora. Jiena xorta nibqa' ngħid illi tagħmel x'tagħmel, jonqosni nagħmel abbaqa' li nagħmel il-surfing, abbaqa' li nagħmel il-rock climbing. Ara xi pjaċir. Ara, jekk kollok bżonn xi ħadd jiġi miegħek għal xi avventura Da tip niġinejnek naqrajna. Imma jiena qed inżewqu ta' jiġifieri il-programm kif jafu qed ikun aċċessibbli ħafna anke sempliċement tagħmel trek mal-familja biżejjed inti jiġifieri qatt ma għamilt qabel mhux ħanoqgħod nagħmel dawn l-affarijiet li dak li jkun jgħidlek għax di mhux tajjeb għalija. Komin kollox qed inżewwaq naqra minn kollox. Clare, grazzi ħafna tal-ġejt tiltaqa' miegħi. Għandi ftit rigalizar sabiex nuri l-apprezzament tal-ġejt tiltaqa' miegħi naf li tuża ħafna l-vuċi u għalhekk grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda. Faċli biex iġġorhom miegħek u żgur li ser issibhom utli fil-ġurnata tax-xogħol tiegħek kif ukoll grazzi għal Fjord Vita għalik u għal familja għandek selezzjoni sabiħa ta' verżjonijiet differenti ta' cheddar cheeses, ta' binhom ma' sandwiches kif ukoll mal-ik il-favorit tiegħek. Grazzi ħafna tal-ġejt miegħi tiltaqa' miegħi l-komplament ta' serata tajba. Intom it-telespettaturi ħeġġiġkom sabiex teqpaw hemmhekk ħamorru għal waqfa żejra ta' reklami kif niġġu lura ikompli prime time.